ċertu tfal li jkunu abbużati, ikunu jafu li abbużati, jew meta jmorru l-iskola, jibdew jitkellmu ma' sħabhom, jibdew qablu ir-relazzjoni tagħhom ma' ta' sħabhom, jgħidlek le ta' dadi tiegħi ma jagħmilx hekk, imma tiegħi tagħmel hekk. U jibdew jirrealizzaw li dik li mħabba li qed jgħix u essaċ mhix imħabba ma jabbuż. Għax hawn min kien jaħseb li jekk sawtu tifel għax tħobbu. Il-ħsieb ġa magħhom hekk kien, pereżempju naf fi żmien in-nanniet hekk kienu jaħsbu għax l-unku mod ta' dixxiplina llum għandna toqgħod issawat it-tfal jirrapportaw. Storja stramba jien darba kelli tfajla Niġerjana li darba qalt li tipo bdiet tqabbiżhom li evidentament qed taqbiżli, tkompli tqabbiżhom li qed ngħidilha tlaqlem ħallini. Qalt li isma' li inti fiex inħadd fajjari l-ispjeċ ta'. Tlax jiġifieri jien. Qalt li jekk ma tfajjarlix ma tħobbnix. Speċa għalija l-irwol kien li jena għandinti għaxeba biex nġibha f'posta. Ġifieri għataw daw il-kulturi li jifmu li s-swat, t-tifsira ta' swat huwa b'xi mod imħabba. Ekku, u hija xi ħaġa tossika u bħalma nafu. Bħalma eżempju nisma' pereżempju naħat Taljani jew għallin li tipo ġeloso, dik il-ħaġa li jgħira għalija, allura jħobbni la ġeloso li mhix tajba. Għax il-ġelozija lejra tfisser li inti possess oġġettija. Skolta xiex twassal dik lejra, le, ma taħsibx? Ma taħsibx li tipo jkollok raġel li inti tħobb u qed jarak titbissem u tiċċaċċa ma' raġel ieħor u qed jiddejjaq. Spex tax dik il-mara tiegħek għandna. Le, dik orrajt, però jekk ikun ejra li twasal għal til, dik mod ieħor għax imbagħad tkun ejra kważi possess eżaġerata, eżatt. Imma li raġel jipreġġja l-mara tiegħu biżejjed biex jħossu skomdu jekk jara affinità naqra żejda bej mara u raġel. Ma naraħiex problematika dik, anzi naraħħa xi ħaġa li kważi. Hija normali fin-natura tal-bniedem imbagħad għax jekk ikun tħobbu speċjalment ma tixtara ħadd ieħor isu jidħollok fl-għalqa mbagħad. Daw il-21 sena. Jekk kollok ittina rapport fuq l-andament ta' tfal, tal-evoluzzjoni ta' tfal Maltin, speċa x'luma t-tendenzi li rajt jiżviluppaw tul iż-żminijiet? Mela, akademikament morna lura, żgur, li kienu batuti meta bdejt nagħllem illum huma dak li ngħidulhom il-gifted. Di eżaġerazzjoni. Le, u ngħidlek għaliex meta tqabbel anka l-kwalità ta' karti tal-eżami, ta' marki li kienu jġibu. Jiena kont bdejt naħdem ġorja secondary ġifieri, ta' dawk li ma jgħaddux mill-junior. U dejjem kien ikelna żewġ klassijiet li kienu ngħidlek fuq it-Taljan li kienu jġibu l-level tat-Taljan. Illum it's a totally different thing għax kellna nbaxxu l-livell. Ktara karta ta' meta bdejt nagħlem jiena tara karta tissa qas għandhom jikkumparaw. Ġifieri, għax fil-bidu meta bdejt naħdem kienu ngħidulhom baxxu l-livell għax aħna t-Taljan qed titqisuh wis bħala diġà li jafu l-lingwa. Issa fl-aħħar wasalna li t-Taljan huwa lingwa barranija daqs li kieku kien l-Ispanjol, Franċiżu, eċċetera. Allura ġejna in a way in line mal-lingwi barranin l-oħra. Però meta tqabbel anke ngħidlek karta tal-eżami m'għandhomx jagħtu ma' xulxin. Meta bdejna Ma jekk kont qed timbotta liha, speċjalment inti xtaqt li l-karta tal-eżami tkun inqas diffiċli. Iva, però qatt ma pretendejt li sena għawda, kont naf li l-livell. Qed taħseb li qegħdin livell baxx wisq? Le, qegħdin fejn qegħdin, però personalment jiddispjaċini li wasalna hemm. Però sem jaslu tfal tagħna ma nistgħux nerġaw intaqlu, għax anka kif qegħdin issa. Ma jista' jkun għax kulturalment m'għadniex naraw daqshekk television Taljan. 100% nista' ngħidlek għax m'hemmx exposure qabel meta bdejt nagħlem kienu jaraw Taljan. Issa it-tfal bil-mobile kulħadd jara affarijiet Amerikani, Ingliżi u Taljan kważi xejn. Ġifieri, u dik hija challenge għalina. U sħabek l-għallima l-oħrajn. Iva. Titħattu fuq kif qed jiżviluppaw akademikament fi sferi oħrajn fl-Ingliż, fil-Taljan, fil-Malti, fil-Physics. Iva, u naraw li hawn daw ċertu slacking sejrin lura, ħaġa li forsi hija inkomuni għax forsi ma jistudjawx biżejjed, dik hija xi ħaġa li jaħsbu li jafu l-affarijiet. Akademikament, globalment, qed imorru lura. Iva.
Mhux ġast fit-Taljan. U x'inhi l-metrika li qed tuża biex tgħidli li jisma' l-affarijiet qed imorru lura akademikament? Mhux biss il-marki tal-eżami, però anke matul ix-xogħol li jsir matul is-sena. Inti jekk qed taħdem ma' dat tfal għandek 9 xhur. 9 xhur taf li inti minn hawn, hopefully tmexxihom saw u dak għalija u progress. Inti m'hemmx għalfejn minn hawn iġibhom saw. Ngħid minn hawn f'moħħi, intellaħhom saw ħepijina. Issa però rid ikollhom ċertu skills li l-ebda teacher tat-Taljan ma tgħallmek li huma pereżempju li tkun kapaċi taqra u tifhem li qed taqra. Tara fl-ittri. Issa għandna tfal li oramaj ma jafux jikbu bil-maqut. Mela insa li tikteb bil-maqut. Li kollhom il-paċenzja jikbu bil-maqut. Jikbu bil-maqlub jew asjar, ġirek inti tikteb fuq il-bord bil-maqut. Ma jarfuħx. Ma jarfuħx, tikteb bil-maħlul miss, inkella ma jarfuħx. Umbagħad iridu din hija realtà li tipprevali fl-metajiet. Oramaj li nara daw l-aħħar 5-6 years. Ġifieri ilha ġejja. U mill-li jider bdiet mill-primarja u baqgħet tila li jużaw il-maħlul. Ġifieri. U x'inhi raġuni li jużaw il-maħlul? Li nara fiktar, speċjalment għal min għandu ċertu kundizzjonijiet, li hija mhix problema, però naħseb tlifna skill. Imma mhix skill li you can't live without. Issa, xi ħaġa li qed nitilfu li ma jafux xi kultant jikbu bil-bajro, tant draw jittajpjaw. Li meta jaqbdu bajro bidejhom speċjalment wara s-sajf, dej struggle, anka jikbu ikra, anka minn mus-soltu jikteb ikra, għas jinara, fax Di tara problematika, anti? Ma tasbix li f'temp ta' 5 snin, speċa jiena per eżempju, it-tifla tiegħi topera li l-mobile, ġili nara, ġili ma tqas tikteb, ta' teħlornijiet, insomma, ma nafx tajdlu. Imma search, u t-searcha xi ħaġa. Ġviri, għas tikteb manda bżon. Ġviri, għas spelling, ġviri, l-qoddim ma ħajkonna bżon? Naħseb li dik il-fakultà, naħseb mux se jkollna bżonna, li għalija u għahbar tajjeb għax ma nafx nispelling. Mela, tlaqna?